Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Malta u l-Eġittu ffirmaw ftehim għal kooperazzjoni aktar b'saħħitha fl-oqsma tal-enerġija u l-elettriku. Il-ftehim ġie firmat mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Elettriku u l-Enerġija Rinnovabbli tar-Repubblika Arbija tal-Eġittu Mohammed Hamed Shaker El Markabi. Dan il-ftehim jistabbilixxi l-possibilità ta' kooperazzjoni f'oqsma differenti bejn iż-żewġ pajjiżi u l-bdil ta' għarfien u kompetenza f'diversi aspetti pas-sorsi tal-enerġija, il-ġenerazzjoni tal-elettriku u diversifikazzjoni u s-sigurtà tal-provista. Permessa dan il-ftehim qegħdin naraw kif nikkoperaw iktar ma' l-Eġittu fejn tidħol enerġija rinnovabbli u fejn tidħol anke enerġija nadifa, mod partikolari green hydrogen u anke fejn jidħlu interkonnessjonijiet fil-Mediterran. L-Eġittu huwa pajjiż li miegħu Malta taħdem tajjeb u rridu nkomplu nsaħħu din il-kooperazzjoni li teżisti. Iż-żewġ pajjiżi se jesploraw il-possibilità ta' kooperazzjoni fil-qasam tal-interkonnessjoni elettrika indiretta, anke fid-dawl tal-fatt li l-Kummissjoni Ewropea tħeġġeġ lill-Istati membri biex jikkollaboraw ħalli jiksbu l-miri nazzjonali ogħla ta' enerġija rinnovabbli. Il-Ministru Dalli notat li din il-kooperazzjoni ġejja fost trasformazzjoni li qed isseħħ fis-settur tal-enerġija, potenzjal qawwi għar-reġjun tal-Mediterran, u rimarkat li subija simili tista' tgħin lil pajjiżi rispettivi jipprovdu soluzzjonijiet biex jindirizzaw l-isfidi marbutin mat-tibdil fil-klima. F'dan ir-rigward fost id-9 stati tal-Unjoni Ewropea fil-Mediterran, Malta tmexxi l qudiem l-inizjattiva li reġjun jiżviluppa f'ħabb tal-enerġija ħadra bl-ambizzjoni li jestendi lejn pajjiżi oħra tal-Mediterran. Il-ftehim jirreferi wkoll għal bdil ta' għarfien tekniku permezz ta' inizjattivi edukattivi u programmi ta' taħriġ.